F'konferenza tal-aħbarijiet minn Festivals Malta qabel il-Belt Valletta tiżżejjed Notte Bianca tħabbru diversi dettalji għal pubbliku sabiex ikun jista' jattendi għal din l-attività bl-akbar kumdità. Għal din is-sena tfasslu diversi rotot biex wieħed jara dak li interessah l-aktar filwaqt li l-follow li jkunu mqasma aħjar madwar il-kapitali kollha. Fost dawn ir-rotot hemm dawk iddedikati għas-sfin għat-teatru, rotta klassika, waħda l-mużika u oħra għat-tfal. Dawn ir-rotot se jakkomodaw rappreżentazzjonijiet minn madwar 500 artist f'50 attività separata. Matul is-serata l-binjiet storiċi kollha, inkluż l-Uffiċċju tal-Prim Ministru u l-Parlament Malti, se jkunu miftuħa għal pubbliku bejn is-6:30 ta' wara nofsinhar u nofs il-lejl. Dawk bi bżonnijiet speċjali u li għandhom il-Blue Badge se jkunu jistgħu jipparkjaw f'parkett speċjali fit-triq nofsinhar il-Belt stess. Apparti minn hekk persuni b'diżabilità se jkunu eliġibbli biex jaqbżu l-kju. Fil-konferenza tal-aħbarijiet il-Pulizija qalet li se tkun qed tiżdied il-preżenza tagħha madwar it-toroq tal-Belt filwaqt li appellat lill-ġenituri ta' tfal żgħar biex iħarsu lil uliedhom u fost l-oħrajn jagħtuhom karta b'numru tat-telefon biex f'każ li jintilfu minħabba l-volum ta' nies li mistennija jattendu, il-Pulizija tkun tista' taqbad lill-ġenituri malajr. Min-naħa tagħha Transport Malta qed tissuġġerixxi li jintuża kemm jista' jkun it-trasport pubbliku li se jkun qed joffri servizz estiż sas-sija tal-għada filgħodu. Fost l-oħrajn, is-servizz tal-linja se jkun bxejn għal kull min għandu tal-linja card u l-frekwenzi tal-vjaġġi se jkunu bħal dawk ta' fost il-ġimgħa. Imbagħad wara 11 ta' bil-lejl se jibdew isiru vjaġġi kull nofsija għall-inħawi kollha tal-pajjiż. Barra minn hekk se jkun offrut is-servizz ta' Park and Ride għal dawk li jixtiequ jħallu l-karozza tagħhom f'parkeġġi fil-Marsa quddiem il-Kumpless 1 f'Pembroke u l-Furjana. Għal dan il-għan se jitħaddem is-servizz ta' shuttle bus sas-sija ta' filgħodu. Anke s-servizz ta' trasport pubbliku bil-baħar se jkun estiż sas-satejn ta' filgħodu bir-rotot normali bejn il-Belt Valletta u ta' Sliema u bejn il-Valletta u l-Kottonera. It-taxis se jkunu qed jaħdmu b'mod normali minn ħdejn il-Monument ta' Kristo Re qabel Pjazza Tritoni. L-uffiċjali ta' Transport Malta ħabbru wkoll li se jkunu residenti tal-Belt biss li se jkunu jistgħu jidħlu fil-Belt Valletta bil-vettura tagħhom. Dawk li mhumiex residenti jistgħu jaslu bis-satri li ddawrek mal-Belt minn barra. Is-Sindku tal-Belt Valletta Alfred Zammit ringrazzja lill-awtoritajiet kollha konċernati li qegħdin jippreparaw għal serata mill-isbaħ għalli n-Notte Bianca u l-Belt Valletta huma sinonimi u appella biex il-pubbliku jżur il-bini storiku fil-belt. Il-Notte Bianca twildet mal-Belt Valletta, l-Belt Valletta mal-Notte Bianca. Għax din hija belt sinjura fl-istorja u fil-fatt mhux biss nappella li wieħed imur ir-restorant sewwa tagħmlu, għandna informazzjoni illi ir-restoranti kważi kollha huma fully booked, ħodu pjaċir, nieklu, nixorbu, ma importanti nduru l-Belt Valletta u nżuru l-bini storiku. Iċ-Chairman ta' Festivals Malta, Aron Zara, tkellem dwar l-importanza artistika ta' din l-attività li saret appuntament annwali fil-kalendarju ta' Festivals Malta. Notte Bianca illi tlaqqa diversi artisti lokali l fuq minn 500 artist li se jkunu għadin jipparteċipaw nar is-sibt li ġej flimkien ukoll ma' artisti internazzjonali u għalhekk l-importanza ta' din l-attività. Id-direttur artistiku tan-Notte Bianca, Antoine Farrugia, fakkar li d-dettalji kollha bil-programm jinsabu fuq is-sit festivals.mt u fuq il-paġna tal-Facebook Notte Bianca Valletta.